nikkontemplaw il-misteru ta' tbatija, Ġesu marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti omna għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, fulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.